574 id-delegati li vvutaw lil Joseph Muscat biex isir mexxej Laburista. Għaldaqstant, peress li Muscat Joseph ġab aktar mill-50% u wieħed tal-voti ikun bekk iddikjarat mexxej tal-partit. 11 ta' bil-lejl. Il-ħin li fih Joseph Muscat daħal l-ewwel darba fiċ-Ċentru Nazzjonali Laburista bħala l-mexxej tal-partit. Wieħed. L-ewwel intervista ta' Joseph Muscat lil Xarabank. Grazzi tal-fiduċja lid-delegati, grazzi lil sieħbi George Abela, grazzi lil sħabi Evarist, Michael u Mary Louise. Dan huwa l-bidu ta' staġun politiku ġdid, il-Partit Laburista llum bat sinjal qawwi. Wieħed. L-ewwel diskors ta' Joseph lid-delegati Laburisti. Inħobkom. 3. L-ewwel karozza ta' Joseph. 34. L-età ta' Joseph Muscat illum. 133. L-età tal-ġenituri ta' Joseph. Madudin flimkien ovvjament. Ma' Salvo Grace niltaqgħu iktar tard. 85. L-età tan-nanna ta' Joseph, Lourdes. L-ewwel waħda li ħadet il-Joseph f'mass meeting tal-Partit Laburista, il-Mellieħa. ħadtu l-meeting miegħi. Il-Mellieħa kien. 22. In-numru favorit ta' Joseph. 22 bħal ġurnata li fija twieled Joseph. Kien 22 ta' Jannar tal-1974. 221. In-numru tal-birthday, in-numru tal-karozza li baqa' jsuq Joseph stess. EMS 221 u litri xi jfissru. L-M għal Michelle ovvja. Leo l-S, żewġ itri. 2 bħal żewġ tibniet ta' Joseph u Michelle. E għal Etwalella u S għal Soleil Sophie. Tewmin ta' 8 xhur. 2 ukoll bħal kampjonati mirbuħa minn Rabat Ajax. It-tim tal-futbol favorit ma' Joseph u Malta. Corner ta' Karwana jindirizza ma' Gonigal u mbagħad fuq linja jiklerjaw il-Marsa iżda jkun hemm Karmel Busuttin li jirnexxielu jikkonkludi fix-xibka. Min se jagħmilhom tlieta l-ewwel? Joseph u Michelle jew Rabat Ajax? 7. Il-ġurnata li fiha twildu t-tewmin. Kien is-7 ta' Ottubru tal-2007. Hemm żewġ sebat f'din id-data. 7. Eżatt bħat-tazzi taċ-Champions li rebħu Milan. It-tim barrani favorit ta' Joseph. 92. Is-sena li fija Joseph Muscat resaq l-ewwel darba lejn il-Partit Laburista. 18. L-età li kellu Joseph dak iż-żmien. Joseph beda jaħdem fl-istazzjon tar-radju tal-Partit Super One. U kien wieħed minn tal-ewwel fil-ġurnal Kulħadd u f'Super One Television fejn nipproduċa diversi programmi. 36,958. Il-voti li ġab Joseph Muscat fl-elezzjoni għal-Parlament Ewropew. Il-vot tiegħek fit-12 ta' Ġunju inkun nista' naħdem għalik u għall-familja tiegħek. Kien Ġunju tal-2004. Kienet l-ewwel darba li Joseph Muscat ħareġ għall-elezzjoni. 4 snin se jkun dan membru parlamentari Ewropew Joseph Muscat. 4 bħal l-iskejjel li tallem fihom Joseph qabel daħal l-Università. St. Francis School, l-Iskola Primarja ta' San Pawl il-Baħar, l-Iskola Stella Maris u l-Kulleġġ ta' San Luigi. 4 bħat-tazzi tad-dinja li rebħu t-Taljani. Joseph magħhom iżomm. 33. L-età ta' Joseph meta kiseb id-dottorat fl-ekonomija mill-Università ta' Bristol fir-Renju Unit. 23. Il-ġurnata li fiha Joseph u Michelle iżżewġu. Kien nhar 23 ta' Ġunju 2001. 8. Il-fratelli li jerfgħu l-istatwa tal-Madonna f'Burmarrat. Joseph Muscat ġieli kien wieħed minnhom. 6. Il-ġurnata li fiha Joseph sar mexxej Laburista. 6 wkoll ix-xahar. 6 ta' Ġunju 2008. Ma nistax noddhom. In-nies li sellmu lil Joseph u ħierex miċ-Ċentru Nazzjonali Laburista. Illum, il-ġimgħa 13, Dr. Joseph Muscat f'Xarabank għall-ewwel darba bħala l-mexxej Laburista.